Illum hija l-festa tal-Madonna tar-Rożarju. Il-festa tal-lum tfakkarna fit-theddida Iżlamika fuq l-Ewropa Nisranija, meta l-mixja tal-Imperu Ottoman twaqfet, l-ewwel fl-Assedju ta' Malta u mbagħad fil-Battalja ta' Lepanto bil-qawwa ta' Rożarju Mqaddes. Qabel din il-battalja, il-Papa San Pju V kien sejjaħ lill-insara biex jitolbu bis-sħiħ lill-Verġni Mbierka permezz ta' Rożarju Mqaddes. Wara r-rebħa li bħallum il-flotta nisranija għamlet fuq dik misilma, il-Papa waqqaf il-festa tal-Verġni Mqaddsa Marija tar-Rożarju. Il-Venerabbli Papa Pawlu VI isejjaħ ir-Rożarju talba evanġelika. Dan għax fir-Rożarju flimkien ma' Marija u bl-għajnuna tagħha nikkontemplaw il-misteri tal-ħajja ta' Bina Ġesu. Nikkontemplaw jiġifieri il-misteri tal-ferħ, tad-dawl, tad-tbatija u tal-glorja li huma l-għajn tas-salvazzjoni tagħna. M'għandna ninsew qatt il-kuruna tar-Rożarju, hija arma qawwija kontra kull ereżija, bruda u djufija ta' fidi li jista' jkollna fina u madwarna. Nitolbu llum biex għat-talb tal-Verġni Mbierka kull rebħa ta' Kristu isseħħ fina, filwaqt li l-Verġni Mqaddsa ninsellmula. Islim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imberka inti fost nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek.